Kienu ħafna li jun jinżu l-korpi kostitwiti li l-ġima fil-ħodu kellom iċċans jistaqsu direttament li l-Bernard Grech domandi dwar il-diversi proposti konkreti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Fost dawk li parteċipaw kien hemm Marco Bonici, il-President tal-MUT. L-individualizmu qed jieħu ħafna over mill-ġid komuni kuljum, jiġifieri pratikament aħna qed niġu f'sitwazzjoni bħala trade unions fejn qed ikonna membri li għaskapitu ta' kollox ikunu jixxi ovvjament li inti taqdihom u tihom dak li jrid. U da qed jiġri lilna bħalma qed jiġri lħadd ieħor u bħalma qed jiġri lilkom ovvjament li qegħdin fil-politika. William Portelli mill-MUBE tkellem dwar il-grej lista l-FATF u l-importanza li noħorġu malajr kemm jista' jkun minn din il-lista. Hija kwestjoni ta' kredibilità. Iktar ma nkunu kredibbli, iktar għandna ċans noħorġu mill-lista, iktar ma niddeċidu nagħmlu enforcement f'ħinu. U nuru li aħna ma niddejqux nieħdu d-deċiżjoni u nattwaw id-deċiżjoni hija kollox jiġri jekk aħna nagħmlu pereżempju l-perjodu kollu b'mod konsistenti daw aħna qed niġbru kredibilità. Hemm Fenech mill-Malta Maritime Forum saħħet li ħafna mill-proposti li saru mill-Partit Nazzjonalista jinsabu fil-programm elettorali li preżenta l-partit fil-bidu tal-kampanja elettorali. U ta' pjaċir għalina li ninnutaw li ħafna mill-proposti li għamilna ġew taken on board u fil-fatt sabu ruhom fil-manifest elettorali li għadu kemm ġie ippubblikat. Ġew Farrugia, Direttur Ġenerali tal-MEA, tkellem dwar is-sitwazzjoni fl-Gvern Malta. Taffettwa diversi oqsma f'pajjiżna, mhux it-turiżmu biss, imma anki setturi oħrajn. Nafu li hemm problemi kbar, hemmhekk problemi forsi li ġew posposti għal żmien twil. U wasalna f'punt li irridu jittieħdu deċiżjonijiet. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, tkellem dwar diversi temi fostom l-ippjanar u l-ambjent. Naqbel mal-kunċett tal-għalija kienet innovativa li daħħaltu l-kunċett tal-ESG li l-prinċipju tiegħu jien naraħ bħala wieħed. It-tkabbir, il-growth, sostenibli. Però differenza fejn is-soltu sostenibilità forsi nifmu bija xi ħaġa għal perjodu ta' żmien il qudiem. F'dan il-kunċett tfisser iżjed minn hekk, tfisser fil-wisa tagħha mhux biss li qed nippjanaw għal 10 snin, imma mhux nimbuttaw biss vagun wieħed dak li huwa tax-xogħol, dak li huwa tal-investiment, imma qed jipprova jimbotta soċjetà sħiħa. Inkluż l-ambjent, inkluż il-governanza. U naħseb dik hija xi ħaġa li tagħtini raġġ ta' dawlu. U tama. Matthew Page mill-ACE tkellem dwar l-importanza li f'pajjiżna ikollna tassew level playing field. Jekk hawn settur li dejjem ħass li dejjem kien iddiskriminat mill-aspett ta' level playing field huwa s-settur tagħna tar-restaurants. Oġġett li semmejna darba 2-3, bażikament nominalment il-famuża Work Regulation Order. Bdiem Work Regulation Order għal xogħol fis-settur tagħna fi standalone restaurant bi chef, barman, waiter li suppost jitħallas mod ġo standalone restaurant u għall-istess xogħol ġo hotel restaurant irid jitħallas Work Regulation Order oħra. Minħata tagħhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u Claudio Grech li koordina l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista spjegaw fid-dettall il-viżjoni li qed jinbotta l quddiem il-partit. Nemmen li flimkien nistgħu nibnu soċjetà aħjar, fibra soċjali aħjar, ekonomija aktar reżiljenti u m'għandix dubju illi speċjalment bin-nies fin-negozju u bil-ħaddiema illi joffru l-ħin tagħhom biex jaqgħu x'jieklu ma biex jagħtu wkoll kontribut tagħhom nistgħu nibnu pajjiż aħjar. U għaliex sħabi iva miegħek nistgħu nibnu Malta aħjar.